Daqqa ta' ħarta tal-Camorra, il-kriminalità organizzata naplitana. Dan hekk kif is-sib tal-ħabta ta' 8 u 10 ta' filgħaxija bosta klan fl-istess Camorra, Aldo Gionta, kien arrestat f'Pozzallo waqt li kien se jirkeb fuq katamaran għal Malta. Gionta għandu 42 sena u kien ilu mfittex mill-Pulizija minn Ġunju għal involviment f'attività mafjuża. U għal-mexxej tal-Klan ta' Gionta ta' Torre Annunzjata f'Napli, huwa Ibn Valentino Gionta, il-kap tal-istess klan li ilu l-ħabs għal numru ta' snin. Skont l-investigazzjoni jidher li Aldo Gionta seta' kien qed jaħrab hekk kif l-arrest seħħ propju meta kien se jaqbad triqtu lejn pajjiżna. Fil-fatt, membri tal-militar qalb-il-folla stennew lil Gionta jgħaddi l-fażi tal-kontroll tal-biljetti qabel waqfuh. Għadu mhux magħruf jekk Gionta kienx se jaqaf f'Malta jew jekk kellux pjanat li jibqa' sejjer lejn xi pajjiż ieħor possibilment fl-Afrika ta' fuq. Waqt l-arrest ma' Aldo Gionta kien hemm żewġ nisa u raġel li wkoll kienu arrestati. Din mhux l-ewwel darba li Gionta sab ruħu l-ħabs. Il-mezzi tax-xandir Taljani irreferew għal Gionta bħala il-boss poeta, titlu li natalu minħabba il-pizzini li kien jikteb fil-ħabs, poeżiji li allegatament kienu messaġġi u ordnijiet lil niesu.